jisajjina mpoġġili lin-nifsi f'waħda minn dawk tal-bilanċ u tal-paċifista. Mhux għax ma nħobbx naqbad argument u m'iniex kapaċi jekk hemm punt li vera nħossni passjonata fuqu nagħmlu, però ma nħobbx nagħmlu ma' kulħadd. Ma nħossniex komda li nagħmlu ma' kulħadd. Jista' jkun għaliex jiena persuna pubblika u allura inqis illi r-rwol tiegħi u minn fejn jien naqla x'nikol għandi bżonn nissalvagwardja. Alright, jiġifieri mela għadek kemm qed naħseb jiena xi ħaġa vera interessanti hawnhekk għadek kemm qed illi għax jiena persuna pubblika u dik il-ħaġa nixtieq nissalvagwardja. Jiġifieri issa qed tgħid illi hemm element ta' biża self-preservation qed tgħid. Le, hija mhijiex biża, fil-fatt jien persuna ma nibżax. Laqas xejn ma nibża u jekk hemm xi ħaġa li jiena appassjonata fuqha, sa nagħmlu l-punt tiegħi u sa nitkellem pubblikament. Però di natura mhinix daqshekk pezza kustjoni. Mhinix daqshekk xewka. Qed illi biex taħdem f'sinerġija s-soċjetà kollha irid ikollok all sorts biex niftehmu. Jiġifieri ma taħsibx illi jekk tħares daqsxejn b'mod ħarir iktar pragmatiku lejn kif evolvejna bħala ċiviltajiet, ma tirrealizzax li bil-mod il-mod dejjem għedna isma' da huwa rifless veru tajjeb ara. Tagħmel sens li tistudja, pereżempju, tagħmel sens li titgħallem, pereżempju, tagħmel ammont żgħir ta' matematika. Ġifieri, at some point xi ħadd irrealizza li jisma' eħe, a smart civilization, a smart populus, good idea. Imma il-mod ta' kif tagħmlu mhux dejjem jaħdem li inti tkun ġellit, pereżempju. Le, hemmhekk sejjer. Ejja morru għand Gandhi, ejja morru għal Gandhi. Fimt, Gandhi għamel li għamel b'dak li mhux normali li tagħmel li inti tipprotesta, ġifieri jekk inti tipprotesta, ħadd tipprotesta b'ċerta illa b'ċerta rabja. Le. Ġifieri hemm mod ta' kif tista' tasalli. Definitely, ma jfissirx li it was any less confrontational. Le. Dak huwa l-argument, jiena mhux qed ngħidlek. Il-konfrontazzjoni m'għandix għalfejn tkun ġlieda biex. Anzi, naħseb il-konnotazzjoni li l-konfrontazzjoni hija xi ħaġa negattiva, hija xi ħaġa li tittamel brabja. Le, anzi, bil-kontra, l-konfrontazzjoni hija xi ħaġa li possibilment għandha ħafna kif taqbad tgħid. Potenzjal biex tagħmel xi ħaġa b'saħħitha u xi ħaġa tajba. Pereżempju inti li qed iġġalli naħseb issa li minflok inkun passiva nuża l-fatt li jiena inħobb inkun paċifista. Inżewwiġha mal-fatt li jiena nħobb id-diplomazija li nkun diplomatika u nsib mod ta' kif xorta nkun confrontational. Diki. Imma mingħajr dik il-qilla mingħajr l-rabja. Issa jien.